Preview. Preview. الليل الطيب l-sħabi Milanisti u anka dak mhumiex, ovvjament kollha kemm aħna ninsabuna aħjar mill-weekend li għadda għax il-bieraħ irnexxina nġibu 3 punti. Logħba li bdiet tard ħabba l-kundizzjoni tat-temp u kien hemm ħafna bidliet. L-ewwel ħaġa kien hemm bidla fil-formazzjoni li qalbet għal 3-4-3 dan wara illi kien hemm l-inġeri ta' Teo Hernandez u anka Davide Calabria li speċjalment Teo Hernandez huma players strumentali għat-tim tal-Milan u ħanibdew biċċa biċċa fl-opinjoni tiegħi x'Marta jabux jistajmu aħjar għall-lob li jmiss. Mela, l-ewwel vantaġġ kbir ta' din il-logħba. Nistgħu ngħidu li meta jkun nieqes il-gowler Mike Manjan fl-aħħar għandna gowler illi jagħti ħinu, skużawni, jagħti qalbu biex jgħin it-tim. Qed nirreferi għal Sportiello li ġiet is-sena mingħand it-tim ta' Atalanta, illi l-bieraħ naħseb jekk inkoll inti ħrata minn 1 sa 10 intih 10 u ngħidilkom għaliex ġab saves mill-isbaħ fl-ewwel ħaf anke fit-tieni ħaf kien minnhom il-cross ta' Saranċano l-klient daqqa ta' tajba u salva tajjeb u anka lejn tmiem il-partita irnexxielu wkoll jilgħab logħba bl-attakkant tal-Verona meta dawwar il-ballun miegħu u anka wkoll għen lit-tim biex jiġu akkwistati it-3 punti. Ħaġa oħra illi kellna debut ieħor mhux biss ta' Sportiello manka ta' Musa illi ġiedi darba mingħand il-Valencia illi wkoll irsista logħba sħiħa u anka komunika u anka fim minnhom fej ħoloq ċans ta' gowl kemm għalih innifsu u anka għal plejers l-oħrajn. Fit-tieni ħaf kien ġara ġirja u ta' qabeż il-kulħadd u għamel xogħol li ta' xut però mbagħad għamel xogħol tajjeb il-gowler ta' Verona li salva tajjeb. Simon Kier li wkoll kien it-tieni bidu tiegħu wara illi fid-derbi kien nieqes Tomori u naħseb il-prestazzjoni kemm tiegħu u anke ta' Malik Ċiaw impruvjat fuq id-derbi kienu ovvjament reġa' ritorna Tomori wara illi kien sospiż fid-derbi u naħseb illi kif naħsibha jiena mhux kulħadd jista' jaqbel miegħi meta ma jkunx hemm Tomori fid-difiża jinħass dak it-tip ta' nuqqas u anka nuqqas ta' leadership fid-difiża illi l-bieraħ Tomori kien strumentali għalkemm ukoll għamel żball li mbagħad ir-riżulta li kien faw fuqu u salva tajjeb Sportiello però kien hemm mumenti fejn ukoll tella jattakka u ħoloq ċans ta' gowl. U fuq tiegħu wkoll il-bieraħ l-istess kontrast enormi mill-partita kontra Inter fej sfortunatament ikolli ngħid li kontra Inter Malik tiegħu ma kienx jaf fejn qiegħed u dan jista' jirriżulta li Tomori huwa l-lider tiegħu. Mela fl-ewwel taqsima ġifieri kien bidu naħseb ferm tajjeb, gowl fis-7 minuti gowl tal-Leao illi kien l-uniku gowl fil-partita u tajjeb illi ngħidu li Pulisic irnexxielu jirbaħ il-ballun minn saqajn id-defensur ta' Verona pass lejn Giroud u Giroud tajjeb lejn Leao li minn ġirja ma żbaljax biex sab ix-xibka. U naħseb semmek kollox kien miexi perfetta kemm sakemm fl-10 minuti kien hemm free kick merbuħ mill-Leao u semmek il-Milan naħseb konna qegħdin nilagħbu b'ritmu tajjeb. Jiena li ħaġa li ddisappuntajt ruħi, plejer li ddisappuntani kemm fid-derbi u anka issa huwa l-Amerikan Christian Pulisic. Naħseb il-bieraħ ma kienx 100% illi meta naħseb mal-Bologna, Torino u Roma l-ewwel 3 partiti li ġibna 3 punti Pulisic kien ħafna aħjar minn kif lab l-aħħar ġiex lobiet.
Tantu jekk l-Iskurja darbtejn ukoll tara ma kellu ċans ta' gol. U anke l-bieraħ kellu ċans ta' gol, però naħseb Pulisic f'dawk il-5 minuti biss kien qiegħed l-partita. Li naħseb żball ħandur fuq Rafael Leao, il-bieraħ naħseb patta għal banalità li jagħmel ma' Newcastle. Però wkoll fim minnhom l-istess reġa' prova jagħmel bit-takkuna però l-bieraħ skurja. Il-bieraħ skurja u ġabit 3 punti, ġifieri xogħol għamlu. Jista' jagħmel ħafna iktar aħjar u naħseb il-bieraħ daħal Okafor minn flok Leao lejn l-aħħar kwarta tal-partita illi naħseb Okafor ukoll għamel xogħlu tajjeb. U nemmen il Pioli kellu naħseb jaqla l-Leao ftit qabel mill qalaw. Ġifieri kien deċiżjoni tajba ta' Stefano Pioli, però naħseb kellha ssir ftit tal-minuta qabel. U wkoll kif daħal fil-logħba Okafor qabess kważi d-difiża kollha tal-Verona kellu fejjati cross u kellu wkoll fej jiskurja. Issa ħandur għat-tieni taqsima, ħankellem fuq it-tieni taqsima. Fit-tieni taqsima ma naħsibx li kienu l-istess Milan tal-ewwel ħaf. Kien hemm chances ta' Verona naħseb ħin minnhom kellhom il-pussess kollu f'saqajhom. U kien hemm ukoll fejn salva tajjeb Sportiello u naħseb din tul il-kampjonat tul daw l-ewwel 5 partiti innu tajta ħafna. Tgħidli x'inhi l-ħaġa. Nibdew tajjeb jekk issemmi l-ewwel lobiet Bologna, Torino u Roma skurjajna l-gols kif ġara l-bieraħ. Però mbagħad fit-tieni ħaf jiġi perjodu illi qisna ninfixlu waqt il-logħba li ma nkunux l-istess Milan kif dina l-ewwel ħaf. U din qed naraħħa spiss, s'issa ġat kollha. Apparti kontra l-Inter li kien li naħseb konna ħażin mill-bidu sal-aħħar. Il-biżajja waħda, jekk f'dawk il-kwarta li jkunu ħażin il-Milan, il-bieraħ il-Verona, sabu ballun li kellhom ċans sibu ballun, kienet tkun storja differenti. It-3 punti kienu jkunu diffiċli biex jiġu, mhux ħanejt ma kinux jiġu, għax ħadd ma jafx jista' jiġu għatlu futbol, però naħseb illi sfortunatament din ħaġa li trid tiġi evitata. Issa xemm bżonn isir, ovvjament m'iniex il-coach, però fil-half time naħseb fit-tieni ħaf kif joħorġhom xi ħaġa li mhux tinftiem. Ovvjament il-bieraħ il-baħnu ħebxek għal Matteo Hernandez u Calabria, all right. U nexta nġibu 3 punti tajjeb. Però ma rridux nqisu bħala skuża għax ma kienx hemm Teo Hernandez u Calabria. Jekk għalla ħares għat Teo Hernandez jew wieħed minnhom jew it-tnejn kif ġarba jkunu weġġaj għal perjodu tul tal-istaġun. X'ha jiġri mbagħad? Kien hemm ukoll nieqes Mike Maignan li huwa leader. U nerġa' ngħid ġibna 3 punti, tajjeb ħafna. Imma hemm bżonn li nkunu ffokati 9 minuta sħaħ. Mbagħad rajna wkoll l-ewwel naħseb ħin twil ta' Jovic, l-attakkant il-ġdid ta' Milan. Illi ma tistax għalissa tiġġudikah, ma tistax tiġġudikah għax ovvjament lab ħin qasir. Però jien ngħid għalija kulħadd jaf illi forsi meta kien mar Real Madrid ma tkellux daqshekk ċans tajjeb illi jilgħab. Però l-bieraħ naħseb kellu jagħmel ġiex gols lejn l-aħħar. Kienet ukoll sta vojta. Ma tistax tfalli dawk it-tip ta' chances. F'logħba u tim bħal huwa l-Verona għax naħseb ħanaqbes naqra mhux fuq logħba tal-Milan is-sorpriża ta' dan il-kampjonat s'issa kienu tim jiżżar bħal huma l-Lecce li qegħdin it-tielet wara l-Milan wara li ovvjament Juventus fallew ma' Sassuolo. Però ħankomplu nitkellmu fuq il-logħba tal-bieraħ. Chances miklufin lejn l-aħħar ftit minuti tal-partita. Illi l-logħba kienet ta' wieħed b'xejn, ġifieri seta' tmur either side. U naħseb ħaġa oħra li weġġa' Krunic u ħaġa oħra li qed li jiena ddiżappuntat fuqha mal-coach Pioli hija din. Maħniex nagħtu biżżejjed ċans lil Yasin Adli. Yasin Adli għadu ma natax biżżejjed ċans jilha fit-tim tal-Milan. Tgħidli jista' jkun li forsi għadu mhux 100% fittu jista' jkun naħseb kif qal Pioli improvja għaliex dis-sena kien ma jagħtu ukoll anke mal-iskwadra taċ-Champions League li laqgħet in-Newcastle. Laqgħet in-Newcastle. U wkoll xi ħadd semma għalfejn ma labx Luka Romero. Luka Romero naħseb għad għandu 18-il sena, naħseb għadu mhuwiex il-livell tat-tim ta' Milan. Opinjoni tiegħi.
Issa jekk ma taqbilx miegħi meta skurja l-gow fil-Friends kontra Real Madrid. Kienet jekk però naħseb bħalissa kif kienet il-logħba l-bieraħ kontra tagħna wieħed b'xejn. Il-bieraħ ma kienx post. Però jasinat li nemmen li kellu jingħata naqa' ċans. Ħaġa oħra illi naħseb konna li qegħdin naħseb imbagħtu hija illi maħniex biżejjed nattakkaw kontra Newcastle. Attakkajna u ma skurjajniex kellna fejn iskurjaw ħafna iktar minn gowet, però l-bieraħ apparti il-gow ta' Rafael Lejaw u x-xuttijiet li għamelu fiex lej l-aħħar minuti naħseb il-logħba ma kienx hemm partijiet perikolużi mill-ebda naħa. Għalkemm dak is-sejf li ġab Marco Sportiello, din naħseb ħaġa illi maħniex qegħdin noħolqu biżejjed attakk. Maħniex noħolqu biżejjed attakk. U naħseb kif irtira Rafael Lejaw, kif mhux irtira, skużani, kif inbidel Rafael Lejaw, ma naħsibx li kien hemm dak il-main point tat-tim. Din hija ħaġa oħra t-tim naħseb qed tiddependi ħafna fuq Rafael Lejaw. Li naħseb huwa plejer strumentali, naħseb huwa wieħed mill-aqwa plejers ġol-Italja bħalissa, però il-tim ta' Milan qiegħed jiddependi ħafna fuq. L-istess. Naħseb din hemm bżonn ħaġa illi ikun hemm dak il-plejer illi ikun jista' joffri serħan il-moħħ jekk Alla ħares qatt f'każ Rafael Lejaw ikollu injury. U dik naħseb qatt m'hemmx dak it-tip ta' plejer. Jiena dak kien kollox minn naħa tiegħi, jiena ħanalaq billi nawgura kulħadd li tajbu ġimgħa mill-aqwa. Grazzi, issa nistedinkom biex tibqgħu magħna għaliex għandna l-opinjonijiet ta' sħabi Mark Kembri fuq il-logħba ta' Sassuolo Juventus u Antonello Abela fuq il-logħba li saret illum bejn Empoli u Inter. Nistedinkom biex wara reklami tibqgħu magħna. Jiena dak kollox minn naħa tiegħi lejl tajjeb u niltaqgħu nhar il-ħamis li ġej għal diskussjoni tal-partit ta' Cagliari kontra Milan. Grazzi ħafna. Ciao, grazie. Il-lejla tajba ħbib tiegħi, 24 sija wara l-film tal-biża' jew puntata minn ta' Fantozzi qiegħed hawn sabiex nitkellem fuq waħda mill-logħbiet li qatt rajt il-Juventus jilagħbu. L-iskor kulħadd jafu 4-2 favur Sassuolo fil-Mapei Stadium, telf oħra ġodan l-Imbire Ground. Logħba li tista' tgħid minnaħa Juventina kienet ikkaratterizzata minn kull tip ta' żbalji individwali, tekniċi, tattiċi, forsi sansi ngħid preparazzjoni mentali, żbalji ta' coach, li kollox ħareġ f'logħba waħda. Jiena għalhekk wara kull video dejjem ngħid nimxu logħba, nispera li mhux il-preludju tas-sena l-oħra għax rajna l-istess Juventus tas-sena l-oħra ġifieri slow, bla determinazzjoni, jew ħeġġa, leadership xejn, jew kważi xejn ħanejtek. U forsi biex inkun naqra iktar pożittiv, forsi tkun il-logħba li tixbdilna widnejna kif kienet fl-istaġun 2015-2016 li żgur mhux ħakun repetut minnha ġifieri ma forsi għax jekk ma naqbelx ma' Allegri għal waħda tajba. Ma konniex fenomeni qabel din logħba
u maħniex fenomeni wara din il-logħba u għandu punt li jiddiżappuntani huwa li meta inti kellek ċans nimqaler 24 sija, ilek 3 snin ma tmiss l-ewwel post, għamel l-almu tiegħek u l-ar minn dan kollu u li għandek ġimgħa tipprepara. M'għandekx l-iskużi li kif kienet jingħad jekk inkunu fil-Conference League ħajkonna vjaġġar away f'logħbiet mhux importanti u sebaħ u dalam u ħafna kliem tas-soltu. Jiġifieri il-ħin dis-sena emmiet għamem skuża. Il-bieraħ waħda mill-problemi l-kbar li kien hemm qabel anke nidħol fuq l-issues li nqalgħu kienet li nofs il-ground kien miġdid toqba. Rabjo ta' dis-sena mhux l-istess rabjo tas-sena preċedenti, jisu rabjo anzi ta' snin ta' qabel kontra qalbi ngħidha. Nafu li Pogba jgħid sospiż bid-doping. Miqpija mbagħad għandek players żgħażagħ. U mbagħad għandek il-Miretti għalkemm li xiftit jew progress right, xorta ma nafx kemm huwa ta' player titolari, u mbagħad iħallilek il-Faġġjoli li naħseb miżżar huwa l-aħjar player li jista' jkollok f'nofs il-ground riserva. Mbagħad bidlu Kostic ir-rendiment tiegħu u li hu dis-sena mhux qed nara l-Kostic tas-sena l-oħra, anke s-sena l-oħra kien jolterna l-prestazzjonijiet tiegħu u fuq in-naħa l-oħra għandek il-Mekkeni li ma jilabx fil-pożizzjoni tiegħu nitkellem in-naħa l-oħra ġifieri nitkellem għan-naħa tal-wing tal-lemin. X'inhu r-riżultat ta' dan kollu? Ir-riżultat ta' dan kollu li s-Sassuolo bdew jgħaddu kif iridu u ġabu u kienu jisom jidhru ir-Real Madrid fl-aqwa tagħhom. Nirringrazzjaw l-Alla li ħriġna berba biss u mhux biktar għax dik ikun skurjaw iktar ma kienu jkunu serqu totalment. Xejn kif anke wera dak il-ballun mal-minduda lejn l-aħħar ta' Defrel. Ovvjament meta għandek problemi f'nofs il-ground, issa f'nofs il-ground żgur li l-Juventus b'xi mod jew ieħor irridu jaraw kif se jsolvu dil problema, issa kux ħajsolvu internament billi kif qed jingħad li jistgħu jilagħbu lil Junior bħala midfielder fuq naħa lugija. Jekk hux ħajġibu xi ħadd fi għan-nar. Imma daw l-affarijiet nistgħu nħassbu minn qabel għax l-ewwel qed Allegri kien qal li Rovella jista' jitlaq għax m'hemmx postu, ma nafx kemm hemm mhux għax Rovella mal-Lazio qed jagħmel xi logħob kbir, ġifieri għax għadu ma segwix il-Lazio daqstant ħalli ma ninftehimx ħażin, imma mill-ftit li rajt laqas mal-Lazio ma jibda, imma nafu mill-kapaċitajiet tiegħu, ma lil minn dan kollu, ovvjament minn għandek problema f'nofs il-ground, il-problema ħajġu qudiem id-difiża letteralment isek għandek dajsa bil-madieħel ġo fiha. U dan rajnieh fit-tieni gow ta' Berardi, il-plejer li dan is-sajf ħafna lajta kienet li ġej mal-Juventus u mill-ġdid kien il-plejer li reġa' sawatna, difiża li l-biera totalment diżorjentata, ġifieri b'dan jilob kollox u Bremer ġifieri da season s'issa daw il-logħbi xejn ma impressjonani. Gatti issa li ħan nitkellem fuq u l-gol Szczesny. Szczesny li l-bieraħ ma kienx kif tafu fil-forma li kieku ġara f'xi kampjonati ieħor jibdew jidħlu l-affarijiet il-ħsibiet ħżiena ġo moħħi huma affarijiet banali li bdejt nara mod naħseb anke il-min jibgħat it-tfal f'nurseries tal-under 12 tifel żgur ma m'hemmx iżbal li jagħmel jiena qatt ma naf futbol, jiġifieri dejjem segwejtu fuq mod ammitorjali, imma jiena waħda mill-affarijiet li naf il-goalkeeper jqobb sebgħin kif jippanċja mhux kif rajna l-bieraħ. Jiġifieri kemm fl-ewwel gow dik it-tassida li mbagħad spiċċa l-ballun għadda minn bejn saqajh, il-mod kif ippanċja u eżatt fuq il-ras il-plejer tas-Sassuolo. U l-uniku plejer li kien hemm tas-Sassuolo u fir-raba gow minkejja l-autogow
li għamel Gatti li kien wieħed minn dawk tal-Paperissima. Imma jiena ma, ok, x'eżni rrid jiġri. Allura il-balun jekk inti rrid tiġġib id-draw, sewwa tipprova jew ġib gow, tipprova tagħmel dik il-ħmerija ma tixxuttjax il fuq. U l-bira Juventus tant ma kienux fl-istat mentali tajba, l-approċ għall-logħba kien orribli. Illi ma jistax ikun kull darba li jiġi budru. Wara ftit taqla gow, hemmhekk juri li hemm problema. Għax li kull Juventus kif nafuhom aħna, l-Juventus bis-sens flok nuża l-kelma fuq il-medja soċjali, ma naħsibx li kienu ħajamlu dak li għamlu l-bieraħ, kieku lejl aħħar wara id-dro ta' Chiesa kienu jippressaw, mhux jagħmlu dik il-pudina papali li għamlu. U mbagħad fl-attak Vlahovic ftit ċansijiet li kellu tilef ċans ta' deb u l-aħjar plejer mill-11 għax il-bieraħ jiena rajt 10 tiġiġiet bir-rispett lejn it-tiġiġ għax it-tiġiġ forsi tieħu xi ħaġa minnhom jew ituk il-bajt jew meta jinqatlu tikolhom huma ħelti mal-bieraħ xejn ma rajna minn daw. Għal-inqas Chiesa wera li huwa plejer tajjeb li qatt ma kellu dubju u nittama li prestazzjonijiet bħal tal-bieraħ mit-tim in ġenerali ma jgerxuħx ħalli jekk kemm il-darba ngħaddu bir-raba post għal-inqas ikonna plejer ta' jansurit in-nies li sta jmexxina bħala leader. Leadership li fit-tim tal-Juventus bir-rispett kollu ma hemmx mhux bħal żmien Del Piero, meta kien hemm Conte preċedentament, Conte nitkellem meta kien plejer mhux meta kien coach. Bħalma kien Buffon, bħalma kien Chiellini, dawn m'hemmx. Ok, wara l-logħba mar il-faċċja media Danilo, l-captain, imma still. U jiena ħaġa li tiddiżappuntani minn dan kollu illi tgħidu li mhux kulħadd huwa man iwa, kulħadd fuq il-post tax-xogħol tiegħu żball. Iva, imma mbagħad jiena ma nistax nifhem il-Juventus. Għandek ir-reserve goalkeeper jekk nista' ngħidlu reserve goalkeeper li huwa ta' klassi. Jiena għalija fl-opinjoni miżera tiegħi aħjar minn Donna Frifet. Li ma jażlux mat-tim nazzjonali Taljan. U ma jtieħ ċans jekk jgħid għax-Szczesni titolari. U mbagħad għandek bejn 2 u 4 logħbiet fis-season, Szczesni jagħmilek dawn iż-żbalji. Iħalli l-kompetizzjoni għax forsi Perin ukoll jekk kollu ġurnata ħażin jagħmellek l-iżbalji, imma ħalli l-kompetizzjoni miftuħa u s-iktar minn qatt qabel għax issa Perin m'għandux il-kompetizzjonijiet jew ammont ta' logħob f'kompetizzjonijiet li jista' jilgħab fin-naf forsi titissera Szczesni jew weġġalek. Allura qed nipprova nuża fil-lig jekk verament irridu niġu mal-ewwel erba' min qed jogħlhom bil-lig jista' jinsija lig. Il-lig jistgħu jitilfuh fl-opinjoni tiegħi biss huma l-Inter, jekk jagħmlu pudini huma. Jiena dik hija l-opinjoni personali tiegħi. Jiġifieri, jiġi anke fuq li rajna llejla in-Napli għalkemm ma nbidlux. Imma jidher li bejniethom mhumiex qegħdin xi granke kif jgħidu t-Taljani. U ddeżappuntani xi ħaġa oħra l-bieraħ għalfejn Vlahovic bir-rispett kollu leħ ma' kull sostituzzjoni qed ixenger rasu. Għandu għalfejn ixenger rasu, speċjalment wara l-prestazzjoni tal-bieraħ. Ġifieri jalla dit-terfa isservina ta' talima, għandna logħba inkrepattiva ħafna kontra t-tim tal-Lecce li kif qal sebna Joseph Magri iktar kmien it-timiet iż-żgħar hemm il-Lecce u l-Frosinone verament qegħdin jimpressjonaw. U barra minn hekk qabel nagħlaq ħaġa ħanejt. Il-Juventus kien ħaqhom jitilfu, però jien jiddispjaċini ġiex affarijiet. Il-beħ kien hemm ġiex affarijiet arbitrali u nixtieq li hawn xi erba' tieħluq jalqu ħalqhom għax waħda fl-opinjoni tiegħi kellu jaqla karta ħamra Berardi. Skont il-VAR Marelli qal li ma kienx xi ħaġa ma kienx ċar u evidenti. U l-oħra xtaqt li ma kienx offside għax jiena fl-opinjoni tiegħi kien penalti ċar. Ma ġara xejn la kien kontra l-Juventus, ma ġara xejn no problema. Ma tistax tgħid fl-logħba ħażina kif okkażjoni bħal din tista' tibdillek il-logħba. Jiena ħantemm hawnhekk
Eżatt, il-ħabib tiegħi Kopajt Chris li minna u nsellimlu l-lum iżgurijiet bid-bissim iktar minni ebed the office tiġri l-kulħadd loba l-oħra ta' kontu. Jiena għalhekk il-bieraħ kont maħruq Kopajt. Għax mal-Lazio li mhumiex tim ħażin, daw wara kollox il-Lazio marra nerzab kurrenti. Għamilna loba tajba. Allura mbagħad tiġi l-bieraħ u tagħmel dak il-farsa. Għax di ma tgħix plejer wieħed, it-tim sħiħ. Issa jalla u nieħu pjaċir li l-logħba ġiet nhar it-tlieta għax nhar it-tlieta forsi jintnesa malaj dan l-avveniment tal-bieraħ. Forsi tiġi tajba, nittama li tiġi tajba, għax il-ħadd li jmiss bħallum ġimgħa nkun qiegħed hawn jiena nkun qed nitkellem wara l-logħba tal-Gewi Stadium kontra l-Atalanta. Atalanta li nafu mhumiex tim ta' min jarmihom u fil-ġurnata jagħtu kedda tajba lil kulħadd. Jiena ħantemmaw għal-lejla nħalli fidejn issa l-editur Antonello Obela wara l-waqfa ta' reklami il-lejl tajjeb u fejn u għalla fejn. Saħħiet ħbieb. Fl-attanti tal-futbol, nirġa wasal dak iż-żmien tas-sena u din is-sena ser ikollna novità importanti hekk fil-logħba tant mistennija minnkom ser ikollha isem ġdid. FC24, il-logħba tal-futbol li Game Breaker ser ikollu disponibbli fi ftit ta' żmien ieħor fuq diversi pjattaformi tan-Nintendo għal 65 euro u tal-PlayStation għal 75 euro. Għalhekk nissuġġerulkom tantu fl-istabilliment ta' Game Breaker ġewwa bil-Kirkara u tirriservaw il-kopja tagħkom FC24 biex ma toħorġux diżappuntati għax l-isem veru bidel imma l-kwalità u l-eċċitament li se toffri din il-logħba ser jibqa' l-istess ta' dejjem. Game Breaker, l-aqwa logħb tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Sa minn 5. Empoli xejn, Inter wieħed. Llum batejna ħafna biex ksibna dina ir-rebħa. Biss bħalma dejjem ngħid l-importanti li tirbaħ. Issa tirbaħ tilab tajjeb. Tagħtix lezzjoni ta' futbol. Tirbaħ x'imqanżaħ. Jiena ma jinteressanix. Jien li jinteressani hu li fit-tmiem id-9 minuta kolli 3 punti. Ġara llum. Gowl mill-isbaħ ta' Federico Di Marco minn barra l-kaxxa illi spara ġewwa fit-tieni taqsima biss kom mistħoq għal Dimash illi wkoll kien wieħed mill-players li kellu logħba tajba llum biss illum rejna wkoll differenza il-fatt li r-ritorn allura Ċalanoglu it-tim isuqat. Dejna nikkrea u ovvjament l-Empoli bdew jalqu. L-Empoli kienu bdejn minn umiljazzjoni ta' 7-0. Wieħed forsi ma jridx jinsa ukoll biss irnexxielna xorta waħda nġibu il-logħba u nieħdu 3 punti
nieħdu ukoll it-3 punti. Fil-fatt ukoll inħeġġkom biex tikkummentaw l-isfili hawnhekk qed jgħidilna logħba bħal din illum Antonello tirbaħ il-lig meta tkun taf is-sofri 100% naqbel miegħek. Chris, biss min-naħa l-oħra mbagħad ukoll ngħidu illi huwa importanti illi dawn it-tip ta' logħbiet inkrepantivi tirbaħhom ħalli għax hekk ukoll issa wara l-logħba tal-lum il-vantaġġ issa huwa ta' 3 punti fuq l-eqreb insegwituri tagħna għaldaqstant issa wkoll bdejna nkabbru id-distak minn mal-avversarji tagħna fil-fatt ukoll qed jikber miegħi qed nixukluna qed jgħidilna li kienu punt importanti ħafna ma' timijiet forsi llum ir-refereeing kien naqra tleft much to be desired. Him minnhom iżda bdejt nara l-fouls ċertu fouls li setgħu issafru ma ssafrux imma insomma fortunatament ċertu arbitraġġi nafu kif inhuma Sommer illum ġob sejf tajjeb ukoll him minnhom jidher illi issa ukoll qiegħed jaqbad insellu wkoll ħabib tiegħi Kopajt Chris illi taraw ħada qed jgħidilna Selja li ovvjament kuntent li qiegħed l-ewwel, kuntent li qiegħed 3 punti fuq kulħadd, però Chris logħba rridu nimxu. Is-serje naf kemm hija insidjuża. L-aħbar l-oħra tal-ġurnata hija naqra aħbar negattiva għaliex weġġa Marko Arnautovic fil-aħħar battuti tal-logħba u mid-daqqatajn jidher li għandu 3 xhur barra. Ovvjament irridu naraw naqra l-eżamijiet u hekk kif ser morru. Issa x'ser jiġri minn hawn? Ma nistgħux nilagħbu l-kampjonat bi 3 attakkanti, l-għażliet huma 2 jew tmur għal free transfer wieħed minn ħafna free transfers li hemm, mhux li hemm xi ħafna smijiet li jistgħu jattiraw li kollha huma l-fuq minn 34-35 sena jew kellha tieħu riskju u tella attakkant minn tal-Primavera illi fil-fema fqira u li tiegħi jien kieku mmur għal dak ir-riskju il għaliex issa fuq l-attakk fadal Lautaro, fadal Thuram u fadal Sanchez. Dik wkoll kienet waħda minn ħafna raġuni tal-fejn ma qbilt bl-acquist ta' Arnautovic fis-sajf li għadda hemm dan l-attakkant żagħżugħ sar Primavera onestament ma nsegwix, bolli mhux li jien daqshekk familjari mal-plejers tal-Primavera, Mark Kembri qed isemmili l-Papu Gomez ukoll tista' tkun option. Hemm Hazard ukoll rajt lista ta' plejers qabel ma kont teħel live jekk mister żbaljat hemm ukoll Quagliarella, Stefano Okaka, Voldi mhux li hemm xi kwalità nkun onest. Biss minn dawk naħseb li rridu nażlu wieħed u ntuħ short-term contract jew inkella nirriskjaw plejer tal-Primavera s-sadika fidejn id-direttore. Ħarsitna issa tmur lejn il-logħba ta' nhar l-erbgħa, logħba insidjużissima mas-Sassuolo li huwa tim li dejjem tagħna ħartajn, speċjalment f'San Siro jiena nista' nikkonferma sentejn ilu mort nara Inter Sassuolo ħajt l-ar Inter tal-istaġun. Issa naraw se jiġri biss hemm l-importanti illi jkomplu rotations u wkoll inkomplu nilqu għax wara kollox dik l-importanti. Qed nara xi ftit messaġġi wkoll inħeġġixkom biex tkomplu tinteragġixxu magħna billi tibgħatu dan-messaġġi. Patrick Attard kellna wieħed ta' Lautaro li kien ġej waħdu u flok ta' advantage meta ra li ġie Lautaro saffar fawl laqqas temmen Patrick lascia stares ma minni. U bajt kessa tisqasini Milan jew Juve minnu l-ikbar teddida li għalina. Vera li l-Juventus żelqu l-bieraħ, però iktar ngħid Juventus jien ma rridux ninsew li l-Juventus qed imblatazzi dis-sena. Naħseb illi dik taf tagħlem. Avolja Mark ma qabilx mal-Kopajt. Brady Muġejja tislijiet minn Kuġin Alvin għallek keep the show going, you're doing a great job, grazzi wkoll
l-Alvin, grazzi wkoll il-Braid li minn wara l-kwinti jgħin ħafna fis-setup ta' dan il-programm ta' Mixzone ukoll u Braid qed jgħidilna l-Inter bħassiti fl-Ingilterra Superjuri probabilità li taħirbu grazzi għal De Laurentiis għax rasu ibsa. Mm, Brady, jiena nħoss li għandna nimxu loba għalissa, biss jekk jien nagħmel il-kalkoli, jekk jiena nagħmel il-kalkoli, meta tqis illi l-Inter wara illum imissna nilagħbu mas Sassuolo f'San Siro u mbagħad għandna Salernitana u Bologna qabel il-waqfa min jaf. Meta tqis li warajna hemm xi konfronti diretti wkoll jidher li hemm Milan Lazio issa min jaf. Possibilità li mmorru għal waqfa +5 ma tajjeb li tippjana ma kawtela. Dan waqt li tqal kampjonat li hemm fl-Italja ma ninsewx is-Sassuolo dawna kedda il-Salernitana ġabuna dwar sena l-oħra u il-Bologna ukoll kapat li tukloba f'Milan. Qed nara żjed kummenti hawnhekk Petra fi qabel miegħi fuq il-free transfers hemm klaż ukoll li jista' jilgħab attakkant tista' tipprova hemmhekk ukoll għalkemm la fil-midfield magħluq tista' tkun option iva l-option ta' Klaasen Brady tgħidilna passjoni l-edukazzjoni u grinta mill-istaff kollu tal-Kamra Sportiva. Għandna wkoll iżjed kummenti kopajt Chris Brady buġejja differenti ħafna, lig totalment differenti u teams totalment differenti, għalkemm jien xorta ma naqbilx li jalla kif qed tgħid Brady naħarbu bil-kampjonat imma nimxu logħba xikluna jaqbel ma' Petri Kassar ukoll, Petri Kattard ukoll. Naħseb li min-naħa tiegħi nista' nieqaf hawnhekk jiena għal-lejla. Qabel ma nagħlaq però nirringrazzja lill-sponsors tagħna li huma il-Katalan Game Breaker Spaces u The Barber Room li tkun ukoll tużaw is-servizzi ta' daw is-sinjuri il għaliex indirettament tkun qed intgħinu l-Kamra Sportiva tkompli tikber. Infakkarkom ukoll illi dan il-programm s-si oħra ikun jgħid fuq YouTube channel tagħna daqstant tinsewx titlu hemm għafsulna dik is-subscribe ħalli nkomplu nkabru il-familja tagħna ta' YouTube. Avviżer li nixtieq intilkom huwa li għada ser ikollna id-99 programm mis-sensiela Mixzone fejn ser nkunu ma' Kopajt Chris li minna unsellem għal Liverpool Aston Villa, Jean Fenech bejn li Manchester United u Karl Parnis Torino Roma. L-4 fis-7 niċċelebraw il-100 programm mis-sensiela ta' Mixzone u l-ħur ta' dan il-100 programm ser nkunu fidejn Mark Kembri u Jean Fenech. U peress li se jkun l-aħħar programm qabel il-100 qabel ma mmissu l-100 permettu li ngħid proset u grazzi lill-YouTubers kollha u koll l-assistenti tal-produzzjoni għas-support illi tagħtu xtu ħabel wieħed minkejja l-wiefen illi għamu dan l-aħħar biex ukoll inkomplu ntellaw programmi ta' livell bħalma qed intellaw minn din is-sensiela Mixzone li tmiss programm mhux ċajta u pubblikament nixtieq nirringrazzja lill-sponsors, il-kollegi YouTubers kif ukoll il-production ta' il-milestone illi jekk il-bambin irid nilħqu nhar l-4 li ġej. Jiena għalissa se naqaf hawnhekk infakkarkom ukoll li minn u ftit ieħor jitilgħu l-aġġornamenti fuq il-Facebook page tagħna tal-futbol Malti u tar-rugby ukoll xi robit minn tat-tazza tad-dinja da wkoll ikun diversi aħbarijiet. Wara sakemm nerġgħu niltaqgħu jien narakom l-4 filgħaxija l wara Inter Sassuolo ħudu ħsieb il-lejl it-tajjeb
U sempre Forza Inter, ibqgħu magħna għax fadlilna xi aġġornamenti iżjed tard.